Fuq medda ta' 2.5 snin l-ammont ta' pilloli li kienu out of stock laħqu kważi 300. Filwaqt li fuq medda ta' 3 snin in-numru ta' mediċini out of stock qabeż il-100. Meta fil-Parlament kienet iwieġeb domanda tad-Deputat Laburista Anthony Gius De Celis, il-Ministru Joe Cassar ammetta li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena kien hemm 120 tip ta' pillola out of stock. Mingħajr ma provda lista ta' liema huma, Joe Cassar qal li dawn huma nieqsa kemm fl-Isptar Mater Dei, fl-ispiżerija tal-għażla tiegħek u fid-Dipartiment tal-Kura Primarja. Hemm minnhom li huma biex ibaxxu l-kolesterol, hemm minnhom għall-pressjoni, hemm minnhom tal-istonku dawn huma biss eżempji. Il-problema hi li ħafna min nies li huma intitolati għal daw il-pilloli li jbatu minn mart kroniku u hemm oħrajn li huma ta' dħul baxx. Allura ovvjament dawn in-nies ħajkollhom jispiċċaw jixtruhom. Il-problema ta' pilloli u mediċini out of stock ilha għaddejja snin. Bejn l-2009 sa nofs din is-sena kien hemm 291 pillola out of stock. Fl-2009 kien hemm 71 pillola out of stock, fl-2010 kien hemm 100 pillola out of stock u kif ġie żvelat fil-Parlament bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena kien hemm 120 pillola out of stock. Min-naħa l-oħra bejn l-2007 u l-2009 kien hemm 112 pillola out of stock. Fl-2007 kien hemm 30 mediċin out of stock, fl-2008 kien hemm 59 out of stock u fl-2009 kien hemm 23 mediċina out of stock.